Il-Maltin se jifrankaw 5 miljun siegħa fit-toroq kull sena. Hekk inqal studju kummissjonat mill-Gvern Laburista fejn bassru kemm se jkun qed jonqos it-traffiku biex tiżdied is-serenità fit-toroq la darba jitlestgħu 7 proġetti maġġuri tal-Balal, is-Central Link, Marsa Amrun Bypass, Triq Buqana, l-Mini ta' Santa Luċija, il-Marsa Junction u l-proġett ta' St. Andrews. Wa kif issa dawn ix-xogħlijiet huma lesti uħud minnhom wara xhur u oħrajn wara snin, il-traffiku kellu jonqos b'ċifri li sal-lum għadna ma nafux esattament minejn u kif waslu għalihom. L-istudju kien wera illi l-impatt ta' dawn il-proġetti kellu meħallu madwar 10 minuti ta' aktar rilassament tas-sewwieqa fil-waqt li kellna nifrankaw 75 euro fi fuel kull sena. Madankollu illum is-sitwazzjoni hija ferm il-bogħod minn dak imbassar tant illi ta' kuljum diversi sewwieqa qed jispiċċaw jeħlu f'konġestjoni ta' traffiku mhux biss fir-rush hour ta' filgħodu kmieni fil-għaxija iżda prattikament kull ħin tal-ġurnata minn xejn jisbaħ sa nżul ix-xemx. Bosta persuni illi kommentaw ma' Net News saħħu illi s-sitwazzjoni qed taqa' fir-redikolu e kif minkejja l-mijiet ta' miljuni ta' euro li ntefqu fit-toroq xorta waħda mhux qed jaraw ebda titjib maġġuri. Dan fil-waqt li l-Gvern bħal donnu mhux qed iħares lil għal trasport tal-massa alternattiv minkejja li ftit tal-ġimgħat qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2022 kien tax jifhem illi mistenni investi fil-metro. Madankollu għajru wedi firħa u nfiq ta' aktar minn 430,000 euro f'pompi u tinet ma sarraf xejn u l-unika bidla kienet fil-Ministru responsabbli. Diversi persuni li tkellmu ma' Net News saħħu li din is-sitwazzjoni qed tiddeġenera fejn fil-waqt illi l-popolazzjoni qed tiżdied b'Malta ssir l-aktar pajjiż popolazzjoni densa fl-Ewropa, l-infrastruttura mhux qed tlaħħaq fost oħrajn ta' traffiku għad-detriment mhux biss tal-ambjent iżda anke għall-kura tas-saħħa mentali taċ-ċittadini li wħud minnhom jammettu li anke l-inqas ħsieb illi jridu joħorġu għal qaddi fit-traffiku qed iqabbadhom l-ansjetà.